seba avvenimenti illi huma mamula lokalment. Illum qed inħabru festival ieħor l-edizzjoni ta' din is-sena li hija iktar mixħuta fuq performing arts li aħna nsejħulha bħala l-Arts Festival, International Arts Festival, illi din is-sena qiegħed fit-12 l-edizzjoni tiegħu. U din is-sena se jkun wieħed illi se jagħti varjetà lil diversi udjenzi. Hija kruċjali li l-arti tkun tali li tasal għand l-iktar firxa ta' nies possibbli. Kuraġġ u timmina b'enerġija u entużjażmu hija li dan il-festival huwa ħolqa oħra f'katina sħiħa ta' avvenimenti illi se jwaslu għas-sena, id-dieħla s-sena ta' Valletta 2018 illi hemmhekk titkun sena fantastika mhux biss għal dak li nipproduċu f'dik is-sena imma anka għal dak li ħanħallu warajna wara s-sena tal-2018.